Dan. X'in tagħmel? Is-serjetà hija ta' hawnhekk ukoll dinja ma' sorbi. ġaffariet daqsnejn gostu pjaċir kull fejn mur nisibek ma' wiċċi. Għala xejn ngħidlek, illum għandi dejt u qed inħossa li ġej il-lob, ġifieri ħallini kwiet. Anka jien għandi dejt. Bis-serjetà. Għax Kristjan għalli biex nizzel dik li. Blind night. Blind night. U għandek dejt ukoll. Tajjeb. Mela, isma'. Isu ma ġaxi. Inti ħares il-qoddim, jiena nħares il-qoddim, kulħadd affarijiet u ma tkellmux. Fimt? All right? Għana tilax għat li wasl. Helwa jħu. Sibten kunnaf li helwa. Jek blind date. Blind date. Imma naħseb li nittina. U kif tkun taf li jien it-tiena? Min esema fuq leb. Taf ċinu? Hot 22? Jek kif taf? Inti tajjer. Jena Tiger. Għax jiena Hot 22? Bil-fucking serja, ta' mela ħot 22 isem ta' raġel. Mux anka Tiger kulħadd jaf li hija il-mara tal-iljum ġaffariet. Tiger il-mar tal-iljum, Tiger raġel ġaffariet, u 22 mel tandek 22, xi tittajt biha? 22. Sorry. Mela. Wiċ ta' soru għandek il-nittinat li ktibt li werwirtni, missek tisti għamilt kastelli fl-arja. Ara, tkellimni xiktar. Dan. Għaw! Issa sa nagħmlu, ħanibqgħu hekk isnaqboluh waħedna x'affarijiet daw. Mhux ħa niġi ħdejk u nikol miegħek almenu. Ejja. Ħallasin? Naqsmu. U ejja, kellna sena mnejka. Issa, laġit kif ġiet, ħaran sejru jenu int. Isma, u wara naqra ximbitem, emil wajn menju warak. U ġib xaħa ġolja, għax jekk tixrob iċ-ċip konna sena ċip, allura ġib l-ola ħaġa li jen fuq il-menju. L-ola. Petrus. Panta ġoġ. Ġib ejja. Oli, Ma importax. Waiter. Flex kon Petrus, għajħan xorbu. Muġek ċiet issa, mela, laġitek issa. Il-blind date ma n-neċitinniex. Imma nieħdu pjaċir xorta bejnietna. Daku. Ċitament. Ċitament. Jina għat ma xrobt iktar minn imbitta 20 euros, dak 4,430 euro. Joseph. €4,430. Fit-tazza ferra l-imbit fit-tazza! All right, donaj, maħtabna maħrax, lejli. Blind date, xogħol ta' danu sanu l-karattri kollha tagħhom dakinhar tal-Valentine online. Vini! Oh! Barra! Oh! Bizli l-barra u tersaq li xlaw, tejn il-fardal. Mux il-ġakket tal-fardal. Faddan! No, maħtabna maħrax, lejli. Barra!